kif jista' jkun li jiena Kristjan li jiena Nisrani li jiena tixxiplu ta' Kristu u forsi mmur il-Knisja wkoll un mbagħad naqbel mal-abort. Allura veru li kollox irid indawar skont kif jaqbellini. Dan huwa il-klim eżatt li istqar l-isqof ta' Għawdex Monsignor Anton Tewma waqt l-omelija li wassal fjum il-festa tal-immakolata konċezzjoni ta tal tal -ja ta li s għawdex għal ma nistawx indawru l skont kif irridu u skont il-kapricċi tal momento skont l tal-moment. il fid nisranija ma nistawx nużawa biss meta jifet l-inna li s-ofta minu nisrani ma jistax jien edha bi religjon, bi riti, u jaħseb li d-dinja d-durmijaw u laffarijiet f postom għalih bis. Tewma referenza l-liġi tal anke fil tal-avvent, meta f ċar kien wissar l-isptarijiet tana mandomx ndomx jimbidlu Il-proposta semplici tijiej, fl-imkien ma' il-paper, il-position paper li s-saret mill-akademici, jad-dien. namlu mill-isptarijiet tana postijiet li ħarsu tassew il-ħajja. ejjew natrezzaw l-isptarijiet tana baktar apparat, baktar personel baktar personi formati illi qatt ma jiġu f-situazzjoni li fija jiridi jaslu bejn ħajja u ħajja. Ejjew, għatt u qat ma nibdaw inħejju lanqas mill-bogħod biex l-isptarijiet tagħna jsiru għal ħares It-tnejn li għadda fil-Parlament ġiet fit ma fi stadju tat-tieni diskussjoni dwar liġi tal-abort. Iżda kuntrarju għal dak li ħasbu ħafna, il-Gvern ma preżenta ebda tibdil għal liġi tal-abort. Dwar il l-emenda kien hemm bosta persun li anke mhumiex parti mill-Knisja Kattolika li tkellmu b'saħħa kontra l-mod li bih mexa gvern inkluż il-President Emeritu Merluis Kolirop il-li tenniet l-mod kif ġit prezentata l-emenda, et iġibdu bi kbar u jieħtieċ l-emenda fil-liġi tħares l-kulħat l-lom, l-mediku u l-tarbija fil-ġuf. Maħħa inaqdu għol diversi esponenti tal-Partijt Laburista, fostom Luciano Buzutil, Desmond Zamit Marmara u l ex deputat meċċej tal-Partijt Laburista, Joe Brinkat.